Skont il-Fakultà l-Benesseri Soċjali, din se tkun daqqa l-professjonijiet soċjali fosthom is-psikoloġija u l-counseling. Abbozz li ressaq il-Gvern mingħajr il-konsultazzjoni meħtieġa, bir-riżultat li persuni li m'għandhomx taħriġ jaf jitpoġġew f'sitwazzjonijiet fejn ikollhom taħt il-kura tagħhom persuni vulnerabbli. Dawn jinkludu counselors, psikoloġi u anke social workers, illi jingħataw permess jaħdmu meta ma jkunux neċessarjament preparati. Fi-stqarrija l-Fakultà tal-Benesseri Soċjali appellat biex jiġu rispettati l-istandards tal-professjoni. L-emenda proposta mill-Gvern twessa l-kriterji li jirregolaw dawn il-professjonijiet u l-bordijiet tal-appelli. Il-kompożizzjoni proposta tal-bordijiet kienet kritikata anke mill-Federazzjoni Maltija tal-Assoċjazzjonijiet Professjonali. L-17 il-membru tagħha jinkludu l-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw it-tliet professjonijiet affettwati: l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ħaddiema Soċjali, il-Kamra Maltija tas-Psikoloġi u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Counseling. L-MFPA qalet li l-AI u laqas l-assoċjazzjonijiet membri tagħha ma ġew konsultati dwar l-emendi proposti mill-Gvern u esprimiet tħassib li l-bordijiet kif proposti ma jsalvagwardjaw standards professjonali.